Kif kien imwiet mill-Gvern sal-aħħar ta' din is-sena se tibda tingħata l-kimoterapija f'Għawdex. Dan se jnaqqas l-inkonvenjenza għal pazjenti għawċin li sal-lum il-ġurnata kien ikollhom jaqsmu l-fliegu biex jieħdu trattament meħtieġ. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia fl-Isptar Boffa fejn ġie mniedi servizz ta' appoġġ ġdid bl-isem ta' Aurora. Dan is-servizz li se jkun ukoll estis għal pazjenti għawċin huwa mirat biex inaqqas l-ansjetà u l-biża li taħkem lil pazjenti morda bil-kanċer u jedukhom u lill-qraba tagħhom dwar it-trattament u l-effett tal-kimoterapija. Il-Ministru Farrugia ħabbar ukoll li lejn l-aħħar tas-sena d-dieħla mistenni jinfetaħ l-isptar il-ġdid tal-onkoloġija fil-konfini ta' Mater Dei. Sptar li mhux biss se jkollu binja moderna imma wkoll apparat sofistikat li jippermetti li tingħata wkoll ir-radjografija. Hemm il-ħsieb ukoll li fil-futur iċ-ċentru jkun mgħammar ukoll b'radio surgery. Il-Ministru Farrugia żied jgħid li ma jistax jagħti data definittiva ta' meta se jinfetaħ l-isptar il-ġdid peress li s-serkit tal-elettriku li hemm fil-preżent mhix biżżejjed biex tħaddem il-magni kollha. U qal ukoll li l-konsum tal-elettriku kuljum f'Mater Dei huwa l-istess daqs kemm jinħelaq f'Għawdex kollu. Preżenti wkoll għal dan l-avveniment annwali kien hemm il-President ta' Malta George Abela li saħaq li l-pis finanzjarju għandu jkun l-inqas pis li jġorri l-pazjent fi żminijiet diffiċli li jkun qed jgħaddi minnhom. Fil-fatt sostna kif il-maġġoranza tal-fondi li nataw permezz tal-Community Chest Fund li laqqu kważi 3 miljun euro marru għal pazjenti morda bil-kanċer. Sa dan it-tant l-infermiera li jaħdmu fl-Isptar Boffa ppreżentaw is-somma ta' 600 euro lill-President għall-istrina.